B'investiment ta' 7 miljun euro ser ikun qed isir proġett massiġġ fiċ-ċentru ta' Matuliljum għal persuni b'diżabilità fl-Imtarfa. Dan iċ-ċentru mmexxi mill-Aġenzija Support ser ikun qed jinbidel f'wieħed attrezzat bl-aħjar mod sabiex persuni b'diżabilità ikunu jistgħu jiksbu l-indipendenza tagħhom u tkompli tkun xprunata l-inklusività. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support Ruċi Berras spjegat kif dan il-proġett mifrux fuq 5 snin ser ikun qed jibdel dan iċ-ċentru antik fl-Imtarfa f'wieħed tal-ogħla kwalità f'pajjiżna u bl-aħjar attrezzamenti. Dan iċ-ċentru tal-Imtarfa fejn għandna 100 persuna b'diżabilità li tiġra qiegħda tattendi se jkollna ġim ġonna li huma multi-sensory għaliex aħna mankannies b'awtiżmu hawnhekk u għalhekk dik tagħmel ħafna sens li jkollok attrezzament tal-jom. Apparti hekk it-teknoloġija se tkun waħda avvanzata ħafna u se jkollna anke independent living center li se jkun modern ħafna. Is-Segretarju Permanenti Matthew Vella stqar kif din kienet ħolma ta' bosta professjonisti fil-qasam, stqar kif permezz ta' proġett bħal dan il-kunċett tal-inklużjoni jkompli jitħaddem fis-soċjetà Maltija. Id-direttur tal-proġett Joseph Cini stqar kif issa tnediet l-ewwel fażi tal-proġett b'investiment ta' 2,700,000 euro. Il-proġett ser jara fost l-oħrajn il-bini ta' binja ġdida fuq wara taċ-ċentru eżistenti. It-tieni fażi għandha twassal għar-restawr tal-binja l-antika u t-tibdil tas-sistemi tal-ilma u l-elettriku fost l-oħrajn. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli spjegat kif din kienet wiegħed elettorali ta' Gvern Laburista li jagħmel proġetti ta' rinnovazzjoni f'dawn iċ-ċentri ta' Matuliljum għal persuni b'diżabilità. Irridu naraw li l-esperjenza tal-persuni b'diżabilità tkun waħda pożittiva minn persuna li tasal hawnhekk għall-ewwel darba sal-esperjenza holistika li wieħed jieħu proġett ta' 7 miljuni fuq medda ta' 5 snin.